Intemmet b'wich il is saga li żviluppat il-ħadd bil-lejl f'jum il miliet fl-Isptar Ġenerali ta' wara li lil ħabta tad-dseta fil-aħxija, żviluppaw nirien li ħakmu partijiet minn dan l-isptar. Hat-mil-pazjenti u mill ħaddiema tal-isptar ma ndarbu f'dan l-inċident u niskola li kienu fl-isptar itteħdu f'żoni siguri. Il-kumpanija steward li tmexxi dan l-isptar qalet li l-pazjenti kollha fis-wali tal-allergjija tan-nisa ġew evakwati minnu feh mill-isptar u ġew trasferiti fil departiment tal-outpatients u fl-iskola medika ta' li tinsab biswit l-istess Fil-post waslu koll il pulizija u membri ta' CPD li kontrollaw is sitwazzjoni u sassijat bikrin ta' t-nejn fil-odu il-pazjenti evakwati kienu reġaw it teħdu l-ura rispettivi tagħhom. Dwar dan il-kasim fetħet inkjesta mill-Magistrat Simon Grek. Sissa, għadu mux ċar kif zviluppaw dawn in-nirien għal-kemjider li kollox beda mill-kamra fejn hemm il-servers tal-isptar. Mux ċar lanqas jekk steward appuntawx inkjesta interna biex jinvestigaw il-kas minna ħataħħom. L-istqarrija tajt biss li l-kumpanija imxiet mal-pjanta kontingenza għal-kazijiet ta' emerġenza.